Għal sen oħra Għawdex kien mimli sa sninu bil-Maltin u t-turisti li jażlu lil din il-gżira l-btala tagħhom tas-sajf, tant li ħadu kull sodda li kien hemm disponibbli f'Għawdex. Jiġdu dan iċ-ċifri tal-GoZo Channel li juru li mindu bdew ix-shutdowns aktar minn 220,000 ruħ qasmu l-flig matul il-ġimgħa ta' Santa Marija. Dan ifisser żieda ta' 5% meta mqabbel mal-istess ġimgħa tas-sena l-oħra. Iċ-ċifri juru wkoll li f'dan il-perjodu qasmu l-fligu aktar minn 61,000 vettura li kienet tfisser żieda ta' 15%. Tu dan il-perjodu festiv il-vapuri tal-GoZo Channel għamlu xejn inqas minn 904 vjaġġi bejn iż-żewġ gżejjer li ma' vjaġġi kienu qed jiġu operati mingħajr skeda minħabba domanda qawwija ta' Maltin u turisti li jażlu lil Għawdex għal btajjel tas-sajf. F'kumment ma' One News il-Ministru għal Għawdex Justin Caruana esprimiet is-sodisfazzjon tagħha li t-turiżmu f'Għawdex kompla jiżdied. Qalet li Għawdex saret destinazzjoni turistika mhux għal btajjel tas-sajf biss iżda matul is-sena kollha. Għadha kemm għaddiet il-festa ta' Santa Marija u rrid ngħid li kienu ġranet impenjattivi mhux ħażin fil-Gżira Ewġija, speċjalment fil-ħidma tagħna bħala Ministeru għal Għawdex. Għawdex qed jiġi infittex minn iktar persuni anki meta ikonna żminijiet fejn ikonna ħafna illi jażlu lil Għawdex bħala destinazzjoni. Iżda minkejja l-influss qawwi ta' nies li qasmu lejn Għawdex, il-Ministru spjegat kif għall-ewwel sena fil-portijiet tal-Imġar u ċ-Ċirkewwa ma derux sribet wal ta' vetturi fil-portijiet. Bl-introduzzjoni tar-raba vapur stajna naraw illi minkejja iż-żieda illi kellna attività pjuttost normali, pjuttost kalma, pjuttost pjaċevoli anki għal dawk illi qasmu fl-eqqel tas-sajf għal festi ta' Santa Marija. Għal dan il-Ministru Caruana konfermat li r-raba vapur daħal biex jibqa' u qalet li sakemm toħroġ is-sejħa l-offerti u tiġi aġġudikata, il-vapur MV Nikolaw ser jibqa' jopera u jagħti s-servizz. Hija tribwiet ukoll iż-żieda ta' persuni lejn Għawdex għal bost inizjattivi li ttieħdu, fosthom loti ta' biljetti tal-vapur b'xejn lil kull min qasam vettura elettrika kif ukoll il-Pet Friendly Holiday fejn ingħataw servizzi b'xejn lill-annimali. Il-wirja grajka flejlet u fjum Santa Marija ġibdet lejha wkoll eluf ta' nies minn kull rokna ta' Malta. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni għat-Turiżmu f'Għawdex Joe Muscat qal kif is-settur turistiku Għawġi f'dan il-perjodu f'nofs Awwissu reġa' kien wieħed pożittiv ħafna b'domanda qawwija għal diversi servizzi turistiċi fosthom fl-akkomodazzjoni u fir-ristoranti u annota wkoll it-titjib fil-konnettività bid-dħul tar-raba vapur u qal li dan wassal għal inqas tennija u telf ta' ħin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.